Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-ilma jagħti l-ħajja, l-ilma inaddaf, l-ilma huwa prezzjuż. X'tista' tgħid aktar fuq l-ilma? Żgur għalina l-ilma ifisser il-magħmudija. Il-magħmudija li rċevejna li ttina ħajja falla l-imbierek. Nitolbu l-mulej li aħna narfu din il-ħajja li rċevejna permezz tal-ilma tal-magħmudija u li rridu ngħixuha fil-milja kollha tagħha. Għalhekk fir-Randan niġġeddu fil-magħmudija tagħna, fl-impenn li ngħixu l-fidi nisranija. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddi niftħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. It-taħriġ qaddis tar-Randan mulej iħejji sewwa l-qlub tagħna biex nilqgħu kif jixraq il-misteru tal-għajt u nxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekkiel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura lejn il-bib tas-santwarju tal-mulej. U wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ min-naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa tan-nofsinhar tal-altar. Imbagħad ħareġni mill-bib tat-tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-adba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu f'idu l-ħajt tal-qies. Imbagħad qisel f'drieħ u għaddieni mill-ilma li kien jilħaq sal-ikiesi. Raġa' qisel f'oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq sar-kubtejja. Qisel f'oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq li sa ġenbejja. Imbagħad qisel f'oħra u ma stajtx naqsam
għax l-ilma tant ola li kont nista' nagħum fih. Xmara li ma tistax taqsama. Imbagħad qalli rajtu dan u bniedem u ħadni fuq xatt ix-xmara u rġajna lura. U wara, kif konna riġa lura rajt ħafna siġar ma' xatt ix-xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-Lvant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjet b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa li tiċċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens u frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx. Il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej tal-eżerċti magħna flimkien il-mulej tal-eżerċti magħna. Kennu qawwa u Alla għalina għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq. Għalhekk ma nibżawx jekk l-art titriet jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Flimkien tal-eżerċti magħna. Hemm xmara li s-swieqi tagħha jferħu l-belt ta' Alla, l-amara qisha tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx. Jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Flimkien il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew, araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Flimkien il-mulej tal-eżerċti magħna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wasal jum ta' festa għall-Lud u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-Lud jgħidulu Betzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu, qallu trid tfieq. Wieġbu l-marit, Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'kien jitqanqal l-ilma. Għax waqt li nkun sejjer jien, ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad frixek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad frixu u beda miexi. Għalhekk il-Lud qalulu lil dak li kien fieq, is-sibt illum u ma jiswiex iġġorr frixek. Iżdu weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad frixek u imxi. Huma staqsewh, minu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu, ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed, biex ma jiġrilik xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq marant il-Lud jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lud ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tisma' ħafna
fuq id-deżert. X'inhu d-deżert? U jgħidulek post vojt b'xejn ramel, jew jista' jkun post ġebel biss u daqshekk. Ma sakemm tagħmel l-esperjenza tad-deżert. Jiena kelli x-xorti li nagħmel l-esperjenza tad-deżert bir-ramel u tad-deżert tas-Sinai, ġebel, aħrax kemm tiflaħ. Imma xejn iktar. Xejn. U hemmhekk tapprezza l-ilma. Tapprezza xiġifieri li fejn hemm l-ilma hemm il-ħajja. Fejn hemm l-ilma hemm is-safa, l-indafa. Mingħajr l-ilma ma tgħix. U kemm hu sabiħ li dan l-ilma napprezzawh u nużawh tajjeb. U dan l-ilma li qiegħed jitkellem minnu kemm fil-Vanġelu ukoll fl-ewwel lezzjoni mill-ktieb ta' Eżekjel il-profeta ifisser il-ħajja ġdida li aħna rċevejna fil-magħmudija tagħna. Ħajja li aħna rridu napprezzawha u ngħixuha. Ħajja li mhux ta' min jarmiha jew inkella jinsiha. Għaliex niġu nixfin daqs id-deżert. U għalhekk illum f'dan ir-randan qegħdin ngħidulu l-mulej ġeddidna fil-magħmudija tagħna ħalli napprezzawha u ngħixuha. X'kienet ir-risposta li ta' dan il-mifluġ lil Ġesu meta Ġesu qallu trid tfieq? Ma kienx iva fil-pront, imma ġab ir-raġuni qabel l-iva. Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'ħin jitqanqal l-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Kieku dak il-ħin forsi ir-risposta għad-domanda ta' Ġesu trid tfieq kienet iva, iva soda, iva ħirġa mill-qalb. Forsi Ġesu ma kienx jagħmel it-tieni parti ta' dan il-Vanġelu tal-lum. Dak il-ħin fejqu għallu aqbad friexek u mur. Imma mbagħad meta reġa' sabu fit-tempju għallu tidnibx iżjed. Ħalli ma jiġrilik xar. Aħna rrid kollna risposta ċara, soda, quddiem is-sejħa ta' Ġesu biex ngħixu il-magħmudija tagħna. Ma nistgħux noqogħdu nsibu skużi, imma rridu tassew nagħmlu ħilitna u nkunu ċari, irrid ngħix għall-magħmudija tiegħi. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu li dejjem se jagħmel il-ġid magħna kif għamel ma' dan il-mifluġ, imma miegħu nkunu ċari u sodi. Irridu ngħixu l-magħmudija tagħna. Ma rridux inħallu skużi jidħlu fil-ħajja tagħna biex bħal donnu immewtu għaliex aħna ninsabu mifluġin u bqajna mifluġin. Bqajna ma nistgħux nimxu l-qudiem. Bħalma ġralu dan il-mifluġ għal 38 sena. Nitolbu l-mulej li l-magħmudija tagħna ikun mument ta' tiġdid kuljum fil-ħajja tagħna, tiġdid tas-sew ħireġ mill-qalb. Ħalli l-magħmudija tagħna tkun magħmudija li mhux biss kienet ċerimonja darba, imma stil ta' ħajja li qed ngħixu kuljum. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej li tibqa' twassal il-ħajja ġdida tal-magħmudija kemm liż-żgħar kif ukoll il-kbar ħalli japprezzaw u jgħixu il-magħmudija tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Għall-katekumeni tagħna
li dan lejt ukoll jirċievu il-grazzja tas-sagrament tal-Magħmudija biex verament jifhmu li din hija ħajja ġdida li qed jagħtihom Alla l-imbierek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mument ta' tiġrib biex jemmen fil-qawwa tal-Magħmudija, tal-grazzja li jirċieva, ħalli hekk il-mulej jibqa' jkun dak li jmexxih it-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-eżies mejtin tagħna li nemmnu li jgħixu l-Magħmudija tagħhom fuq dil-art biex issa jgawdu l-mulej fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej, ħalli l-Magħmudija tagħna tkun verament stil ta' ħajja li ngħixu kontinwament. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Ħalli niġġeddu fil-Magħmudija tagħna, ħalli ngħixu l-ħajja li trid minna int, li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej, inresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna l-fejqan għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħaj, nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, int trażżam fina id-drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli. Ferħana ifaħruk u magħhom aħna intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasa, taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana intu Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Min roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif fis-sema jgħida fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-min u ħatti għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej nadda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u l-ġisem, issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Wassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 minn nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
L-ewwel misteru minn tal-glori, minn tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Mixxierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib
minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara tliet sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu l-qattal tana, Kristu il-qattal b'tana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, qazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq kull imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tal-aqda, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri,
Missuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana imtella fis-sema, Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, l-arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema.
Imbierak l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbierak San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha. Imbierak Kalla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.